Pajjiżna huwa sinjur fil-wirt kulturali li għadda minn ġenerazzjoni għall-oħra u għadmir tagħna li dan inħarsuh u bidritt ingawduh. Minflok minħabba l-kompetenza tiegħu il-gvern jagħti ipoġġi f'riskju l-patrimonju u jrid idaħħal f'pajjiżna kultura ta' impunità. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia meta kienet jindirizza attività politika residenti tal-ewwel distrett elettorali bħala parti mill-festi tal-indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia qal li nuqqas ta' pjan tal-gvern qed joħloq problemi f'bosta setturi fis-soċjetà fosthom il-housing b'aktar żgħażagħ li jsibuha diffiċli biex jixtru proprjetà u jibdew familja. Aktar persuni mhux qed ilaħqu mal-għoli tal-ħajja bl-istatistika turi li l-pagi f'Malta kienu lanqas li żdiedu fl-Unjoni Ewropea dan meta l-prezzijiet tal-prodotti essenzjali dejjem qed jiżdiedu tant li l-middle class mhix tlaħħa aktar. Adrian D'Elia fakkar kif dak li kellu jkun il-legat tal-Valletta 2018 bħala Belt Kapitali Ewropea spiċċa bħala binja li jirrappreżenta l-inkompetenza tal-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici fil-waqt il-Ministru Bonnici u l-Prim Ministru fil-ftuħ tal-Muża kienu stqarrew li l-mużew kien rigal lil Malta u lil Maltin li kompetenza tagħhom fis-settur tal-kultura poġġiet fil-periklu teżuri nazzjonali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista spjega li fil-waqt li l-kultura poġġiet lil pajjiżna fuq pedestal tant li l-Belt Kapitali għandha rikonoxxenza globali, il-Gvern qiegħed ikisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Adrian D'Elia qal li l-Partit Nazzjonalista jrid kultura bbażata fuq ir-rispett, l-ambjent nadif u s-sigurtà f'dibattitu u soċjetà li jimpurta. U qal li l-attivitajiet li qed jorganizza l-Partit Nazzjonalista l-Festi tal-Indipendenza huma okkażjoni mhux biss sabiex niċċelebraw l-indipendenza li kiseb il-Partit Nazzjonalista l-pajjiżna, iżda wkoll sabiex niddiskutu fejn irridu nieħdu l-pajjiż u n-nazzjon tagħna bi pjan fit-tul li jħares it-tessut soċjali ta' pajjiżna.